Il-Grupp Ewropew tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi ħareġ igiddeb b'mod kategoriku lill Partit Nazzjonalista li fi żjed minn żewġ stqarrijiet uffiċjali separati għalli dan l-istess grupp li l-Partit Laburista jagħmel parti minnu tal-appoġġ sħiħ tiegħu lid-dibattitu kontra Malta instigat mill-Ewroparlamentari David Casa. Tweġibiet tal-mistoqsijiet tal-kap tal-aħbarijiet ta' Wan Josef Karwana, il-kap tal-komunikazzjoni tal-Grupp tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi u Tatu Tliss għamlita ċara li ma taw l-ebda appoġġ għal dan id-dibattitu. Il-kelliem konfermat li bil-kontra ta' dak li vvinta l-Partit Nazzjonalista, il-grupp oppona għal dan id-dibattitu u qatt ma appoġġjaw biex dan id-dibattitu jitpoġġa fuq l-aġenda tal-plenarja tal-Parlament Ewropew. Dan id-dibattitu l-aħħar wieħed minn sensiela intiża biex dejjem titfadel l-ikraħ fuq pajjiżna se jkun qed isir fi Brussell it-tlieta. B'reazzjoni għal din il-gidba l-Viċi President tas-Soċjalisti u Demokratiċi l-Ewroparlamentari u deputat mix-xejn Laburista Alex Agius Saliba sostna li oppona li jsir dan id-dibattitu waqt il-laqgħa tal-ġimgħa li għaddiet li matula ġiet maqbula l-aġenda għas-sessjoni plenarja ta' din il-ġimgħa. Agius Saliba qal li dik tal-PN kienet biss konferma oħra bl-iswed fuq l-abjad tal-gideb u l-paniku li għandu.